l-umanità tagħha jiena l-iktar ħaġa illi għalija ssaħħarni. U din ngħidha nista ġifieri konvint dejjem iktar illi l-qdusija vera hija l-umanità vera. U tkun qaddis mhux jekk tkun anġlu, tkun qaddis jekk tkun bniedem ta' veru, imma ta' veru. Għax Alla għalhekk ħalaqna bnedmin biex inkunu ta' veru bħalu. U iktar ma nsiru bnedmin u umani, ma noqogħdu nibżgħu se niżbaljaw għax aħna dajfin. Imma f'dik id-djufija hija l-vera qdusija u f'dik is-sempliċità. Allora darba minnhom konna tħaqna għax ma kienx titlef pirietka, anka ta' Pawlu Ketkuti, ma kienx titlifha. Allora kienet tiġi miskina minn ġurnata tiġri. Fit-3 ta' nofsinhar fawissu, Ruma, sħana li ma ngħidlikx. U tiġi għal prietka. U darba qed nagħmel insomma l-ħsieb tiegħi u nara l-Madre Teresa tagħti brasa qed taqbel jiena. Ma fil-fatt kienet qed tonos. U minnhom nara raqdet. U kienet mixħuta frokna tal-kappella u mbagħad spiċċajna insomma tela Mater ta' kemm għamiltni happy. Qalt li għaliex faħde. Għettilax għal-meħnu bil-pritka tiegħi, entek tistriħ ftit. Tisħaq għalt li qbatni u x'qbatni. Dik l-umanità u dik is-sempliċità hija l-ogħla qdusija. Dik li għalmitni, Madre Teresa. Jiġi m'hemm għalfejn nimpressjona lil ħadd u l-inqas li nimpressjona lil nifsi. Il-qdusija mhix biex timpressjona, il-qdusija hija biex tagħti l-ħajja. U minn għandu l-ħajja u qed jgħix il-ħajja veru, dak huwa l-qaddis. U Madre Teresa kienet tħobb il-ħajja, kienet tgħixha to the full u tħallas il-prezz kollu biex tgħix u biex tgħajjex. Allura iva, hija qaddisa kbira, imma x'kienet bniedma kbira. Mhux għax għamlet il-mirakli, jew għamlet l-affarijiet straordinarji. Il-mod pereżempju li kienet tieħu dim kont qed insemmi meta kienet waqgħet u kisret xi kustili. Imma mort l-isptar u insomma u bdiet tgħid, għassi niftu darem u għax għandna storijiet hemmhekk u dak permess dak u sejra tirrakkonta tieħu pjaċir issa tifla żgħira tieħu pjaċir ix-xogħol tara x-xogħol u s-storijiet tagħha jixterdu mad-dinja. U infatti wara ftit jien stess bdejt isni id-dejja qed suppost qed tistrieħ ma inħalliha. U kien hemm is-sorijiet tgħid kemm tawni. X'inhu ħarsu li jablik raħ għax qed iwaħħlu fija li qed inżomma fil-fatt kienet qed inżommni. Bluġieħ kollox. Ġifieri kien dik it-tip ta' mara u dejjem ġifieri ferħana u dejjem dik id-tbissima u dik is-serenità. Però naħseb dik is-serenità kienet għaliex sabet dan is-sigriet illi nistgħu nsejħulu ħafna affarijiet. Jiena forsi mħabba li Ġeżwita impoġġihom b'dal mod l-affarijiet. Illi sabet is-sigriet tal-libertà tal-qalb.
kienet mara ħielsa. Jiġifieri free. U free minn kollox jekk toqgħod tħares ftit lejn ħajjitha tara kemm kienet libera dil-mara. Libera mill-biżgħat, libera mill-attakkamenti. Tagħha m'għandha xejn. Li kulħadd jafar il-rimarka tagħha kienet tgħid jiena daqsxejn ta' biċċa lapes xkejken flit Alla. Xejn mu tagħha. La l-ħin tagħha, la s-saħħa, la l-idejat tagħha. Kienet mara determinata imma mhux stinata. Jiena nagħmel kull ma nistessa jekk xi ħaġa ma ssirx, mela allura Alla ma jridx illi iwettaqa bil-mod li qed naħseb jiena, jew meta nixtieq jiena. Libertà kbira biex tħabbat wiċċa mal-problemi kollha. U kellha problemi, kellha ħafna, jiġifieri sintendew. Kemm mas-sorijiet stess, kemm fil-kongregazzjoni, kemm mal-awtoritajiet, kemm fix-xogħol tagħha, fil-pajjiżi differenti, eċċetera. Imma kienet mara li ma tagħmel xejn tagħha. Darba niftakar kont għettila mader. Għettila inti importa jekk nirrekordjak u biex nwassal messaġġ ta' dak li qed tgħid li żgħażagħ kont naħdem ħafna ma' żgħażagħ dak iż-żmien Malta u xtaqt inwassilhom messaġġ. Taf x'qalt li? Qalt li fader, qalt li meta ngħid kelma dik ma tibqax tiegħi. Mela jien biex nagħtik permess li twassala jew le. Ek dik ħaġa li xejn mu tagħha. Kienet tgħid kif Alla inqeda bija biċ-ċokon u l-faqar tiegħi biex jibda l-kongregazzjoni. Taħseb mhux se jsib xi ħadd aħjar minni biex ikompliha? Warajja. Dil-libertà tal-qalb u dan il-veru faqar aħna nimpressjonaw irwieħna bil-faqar li huwa veru illi tagħha u tas-sorijiet. Jiġifieri da propju anka il-basics ma jkollhomx. Meta aħna għamilnilhom id-dar l-ewwel darba ma' Liljen Miċelli Farrugia sabiex jiġu Malta l-ewwel komunità. Għamilnilhom ix-showers, għamilnilhom il-banju, insomma, normali, ma sempliċi ħafna, kien dar fqira, bormla, irranġajnija. L-ewwel ħaġa li għamlu meta waslu neħħew ix-showers. Għax inħasslu bil-barmil. Jiġifieri il-faqar huwa reali. Però l-ikbar faqar jew il-veru faqar mhuwiex in-nuqqas ta' affarijiet. Imma il-veru faqar li ħadnet u waslet u tat lill-Knisja Madre Teresa huwa rikkezza enormi għaliex tat il-libertà u s-sigriet tal-libertà tal-qalb fil-ħajja u fil-ħidma tal-Knisja. U l-veru faqar huwa meta bniedem ikun ħieles. Jiġifieri illi mhux ma jużax l-affarijiet, mhux ma jkollux l-affarijiet, imma kif jgħid San Pawl, illi nużaw dak li għandna qisu mhuwiex tagħna.